Ġi inaugurat ċentru għal kura ta' d fl-imtarfa l ewwel wieħed fl-Europa li se joffri servizzi kemm matul il-jum u anke matul il-lejl. Dan il-ċentru sar b'investiment ta' 75.000 euro iċ-ċentru li biċċa l-kbira ta' li fuqu saru mid departiment tal-kura fil komunità se jispeċjalizza fil dizorientazzjoni fl-irqat illi ibatu minna ħafna anzjani bid dimenzja Il-post huwa wkoll konformi ma l-Istrateġija Nazzjonali dwar id-dimenzja li tnediet fl-2015 e kif se jkopri jinnaħa ta' fuq tal-pajis. Iċ-ċentru jinsab biswiet id-dar tal-anzjani tal-imtarfa u ġid-dizinjat b'mod illi jiġba l dar privata b'kollox għaw spazju għal il persuna kull-jum u l-applikanti se jkunu jistaw jazlu sa' fil-ġima meta jistaw jattendu. L-infermir David Zerafa spiega x'attivitajiet se jkunu jistaw isiru fid-dar. Attivitajiet hemm dawk li nsehulhom sensory li jitrattaw is-sensi ta' dak li jkun kemm jista' jkun biex inħallu l moħħom jiffunzjona kemm jista' jkun. U għandek il-naħa passiva, illi bnidem qed jara t bnidem irid Bnidem li għanna l-gardening, għanna ġnin sabi għawnek, li jista joħroġ bnidem ta' tal-pjanti, li jisa i-pjanta. Għaffajt sempliċi, kemm jista jkun sempliċi, li jires u l-dak li jkun baqa fil-komunita. Il-Ministru għall-Ansjani Michael Farrugia ringrazzja li l-ħaddima u l-kontratturi li ħadmu fuq il-proġett u fakkar il-li bekk intlaħet mizura oħra tal-budget ta' din il-sena biex persuni bid-demenzja ikollhom aċċess għal kura fil-komunitajiet tagħhom stess. Dan huwa l-ewwel ċentru fl-Ewropa illi se jkun qiegħed jiftaħ u jagħti servizz matul il-ġurnata u anka matul il-lejl ħalli dawk il-persuni ma jkunux jistgħu jorqdu jkun jistgħu jsiru is anka attivitajiet hawnhekk. Wieħed jista' japplika għas-servizzi billi jżur is-sit